Għal darb'oħra reġgħet ittelet il-Pride March fit-Triq Repubblika il-Belt Valletta, iżda din id-darba b'differenza li x'pajjiżna jinsab fl-ewwel post ta' drittijiet ċivili għal persuni LGBTIQ wara li kien tela fil-quċċata f'Ottubru tal-2015. Għal darb'oħra l-Belt Valletta kienet ikkaratterizzata minn mijiet ta' persuni bil-kuluri tal-qawsalla, il-kuluri li rrappreżentaw id-diversità fis-soċjetà. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mal-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli u numru ta' politiċi oħra. F'kummenti lil One News il-Prim Ministru sqal li Malta qed turi kemm hija proattiva minn dan il-lant. Din mhijiex biss kwistjoni ta' kliem huma kwistjoni ta' fatti li ma nagħmlux darba fis-sena għax hija l-ġurnata fejn tiġi ċċelebrata d-diversità f'pajjiżna, imma minħabba li hawn gvern bil-fatti, bil-policies tagħna u bid-deċiżjonijiet. Ma noqgħodux gallerija, ma nastjenux imma nivvotaw u fejn anke nkunu f'minoranza nikkonvinċu biex il-minoranza ssir maġġoranza. Dawk preżenti rikonoxxew li pajjiżna rnexxielu jagħmel passi kbar u tkun ta' eżempju għal bosta pajjiżi oħra. Hija xi ħaġa pożittiva ħafna li qegħdin f'dan il-mument, din hija sena li wieħed irid ukoll jiċċelebra u jikkommemora wkoll dan il-pass li qed tagħmel il-Gżira Maltija kemm il-Gżira Maltija kif ukoll il-Gżira Awċija. Pajjiżi oħrajn qed jaraw lil Malta bħala mudell u qed jistaqsu lill attivisti Maltin kif għamiltuha din u kif tistgħu tgħinuna biex ukoll nistgħu ikollna din il-liġi f'pajjiżna. Bħal moviment graffiti aħna ferħanin ħafna b'dan l-achievement li għamilna f'rigward tal-liġijiet. Ħaġa aħna kburin illi jekk tħares fejn din illum u fejn konna 3-4 snin ilu hemm qabża kbira fil-li konna fl-aħħar fil-lista meta komparati ma' pajjiżi oħra Ewropej fejn għandhom x'esmu drittijiet ta' persuni LGBTIQ llum qegħdin l-ewwel. U dan jimlina b'kuraġġ għaliex dan huwa verament gvern li jaħseb fil-minoritajiet. Evidenti kienet tbissima li kellhom fuq fomhom dawk preżenti, tbissima li tixed kuntentizza li x'pajjiżna wara diversi snin qiegħed jirrikonoxxi d-drittijiet ta' dawn in-nies fejn qabel din kienet tkun biss protesta għaliex ma kellhomx drittijiet ugwali.